Il-ħamis ta' 19 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 18, versi minn 21 sa 19 u minn kapitlu 19 vers 1. Imbagħad Pietru resaq lejh u qallu: Mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Ma ngħidlek sa 7 darbiet, wieġbu Ġesu, imma sa 77 darba. Għalhekk, is-satna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbijaw hu, martu, uliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn għonqu u beda jaqsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: Stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata lih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi lem il-Ġordan. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-ħniena u l-ġustizzja kif imorru fl-imkien? Il-profeta Amos fit-Testament il-Qadim jitkellem fuq il-maħfra ta' Alla għad-dnubiet sa 3 darbiet, imma jwissi li Alla seta ma jżomx lura l-kastik fir-raba darba. Meta Pietru ipoġġi l-mistoqsija dwar il-maħfra, hu karatteristikament joffri tweġiba li ħaseb li lil Ġesu kienet se toġbu, għax ma naħfirx 7 darbiet. Ir-risposta ta' Ġesu li Pietru ma ħasibx li ser jirċievi kienet li wieħed għandu jaħfer 70 darba aktar. Din it-tip ta' tweġiba Ġesu rid ifisser li ma jeżistix xi qies għax m'hemmx limitu għal kemm il-darba wieħed għandu jaħfer. Fil-parabola li jirrakkonta Ġesu imbagħad isemmi żewġ tipi ta' dejn. Is-sultan imxebbaħ ma' Alla nnifsu ħafer lilna id-dejn kbir tad-dnub. Aħna wkoll għandna naħfru il-persuni li naqsuna b'emilhom u mhux nagħmlu bħal qaddej tal-parabola. Ġesu jallimna li rridu naħfru biex niġu maħfura. Infatti,
Fit-talba tal-missierna li Ġesu innifsu għallimna ngħidu aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina. Jekk irridu li Alla juri ħniena magħna, aħna wkoll bħalu għandna nkunu lesti li naħfru lill-oħrajn. Għad ħsieb xi tkun qed tgħid lil Alla inti u tgħidlu fil-missierna aħfirli bħalma jiena naħfer? Tħossok komdu u moħħok mistrieħ li Alla qed jaħfirlek bl-istess mod kif inti taħfer lil min naqsek? Mulej, int kont ħanin u ħfirt li dnubieti kollha u nsejt il-weġġat li kkawżajtlek. Għatini l-grazzja u l-qawwa fil-waqt li jiena niddeċiedi li nkun ħanin kif int ħanin miegħi. Eħlisni u fejjaqni anki bl-istess deċiżjoni li naħfer mill-qrusa u t-toqol tas-sofferenza li għaddejt minna minħabba ħaddieħor. Ħalli nasal li ma nżomm xejn f'qalbi u lanqas nibqa' niftakar jew inżomm fil-komma id-deni li sarli. Ħankun dejjem iżjed nixbaħ lilek f'kollox li tibqa' turini mħabbtek u taħfirli kull darba li nisbalja. Grazzi ta' dan, Mulej. Amen.